Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Tnediet skema b'investiment ta' 150,000 euro biex kumpaniji u negozji privati lokali ikunu jistgħu jipproteġu lilhom infushom minn xi attakk ċibernetiku online. Din l-iskema bl-isem ta' Cyber Assist qed titħaddem il-mit ta' ċ-Ċentru Nazzjonali għall Koordinazzjoni tas-Sigurtà Ċibernetika u l-Ministeru għall-Ekonomija l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li minn din l-iskema se jgawdu 30 kumpanija fuq bażi ta' min japplika l-ewwel. Bl-applikazzjonijiet miftuħa bħalissa u se jalqu f'Lulju li ġej. Tkellimna mal-kap eżekuttiv tal-Mita l-Inġinier Emanuel Darmanin li spjega magħna l-importanza ta' din l-iskema għal dawn in-negozji. Qed tagħti l-opportunità biex kumpaniji privati u negozji jkunu jistgħu japplikaw għalija biex inkunu jistgħu jaraw naqra is-sitwazzjoni tagħhom tal-sistemi diġitali u anke l-infrastruttura kemm hi lesta from a cyber security point of view. Jistgħu jażlu wieħed minn 5 servizzi u skont is-servizz ir-riżultat li joħroġ minnu u mbagħad ikunu jistgħu jirranġaw is-sistemi tagħhom. Min-naħa tiegħu il-Ministru Silvio Xkembri tenna kif din l-iskema tikkomplimenta inizjattivi oħrajn li nieda dan il-Gvern biex tkompli tissaħħaħ l-infrastruttura diġitali f'pajjiżna. Bħala Gvern kif ukoll bisħab ma' diversi entitajiet qegħdin naraw kif ta' kultant żmien noħorġu skemi ta' assistenza sabiex qabel xejn informaw ir-riski l-negozji li jkunu qed jopera online. Però aktar importanti kif dawk ukoll jistgħu jkollhom l-equipment neċessarju u l-skills neċessarji sabiex ikunu jistgħu jipproteġu lilhom infushom bħala cyber security.